Waqt id-dibattitu parlamentari dwar ir-referendum għad dħul tad-divorzju f'pajjiżna, 9 deputati tal-Gvern iddikjaraw l-intenzjoni tagħhom li ma joqogħdux għar-riżultat tar-referendum. Austin Gatt, Giovanna De Bono, Dolores Cristina, Beppe Fenekadami, Edwin Vassallo, Luis De Guara, Filip Mifsud, Franza Ġus u Peter Mikallef, il-koll ikkonfermaw li ser jivvutaw kontra l-introduzzjoni tad-divorzju fil-Parlament, anka jekk il-poplu jivvota favur li jidħol id-divorzju f'pajjiżna skont il-mistoqsija speċifika li se tkun ippreżentata nhar it-28 ta' Mejju. Imma meta qiegħed jirrappreżenta lill-poplu fil-Parlament, wieħed irid jiddeċiedi jgħid isma' jiena qed hawn rappreżentant ta' poplu u dak il-poplu irid iva pereżempju jista' jkun li jrid le f'dak il-każ. Issa jekk ħajkun hemm problema tal-kuxjenza li wieħed verament qed iħossu li ma jistax jivvota mal-poplu, l-iktar li jista' jagħmel hu jastieni. Imma mhux jivvota kontra rieda tal-poplu għax hemmhekk qed jirrappreżenta l-poplu. Sa dan it-tant, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament it-tnejn li għadda qal li d-deputati nazzjonalisti ser jaċċettaw ir-riżultat tal-poplu hekk kif espress fir-referendum. Fl-istess ħin iżda sqar li l-mistoqsija li ser titpoġġa fir-referendum hija legalment impossibbli li tiġi trasmessa f'liġi u għalhekk meskludix li d-deċiżjoni tal-poplu ma tiġix attwata.